Lejla ser nospita ser niftaħ il-ġimgħa flimkien mal-kantawtriċi Gaja Kawki. Għal Gaja s-sena 2022 kienet sena impenjattiva, tatna ħafna mużika, tatna ħafna wirjiet interessanti u fuq livell ta' formazzjoni. Żgur li s-sena 2022 kienet waħda li fiha immaturat mużikalment. Għas-sena d-dieħla Gaja beħsieba tqatta ħafna ħin il-bot mid-dar biex tkompli tiġri wara l-futur tagħha fil-mużika. Ħaniltaqgħu ma' Gaja minn hawn ftit ieħor iqgħu hemmhekk. Prime Time, qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Your event made perfect with Camilleri Catering. Nilqakom għal ġimgħa ġdida ta' Prime Time, ġimgħa li għal ħafna ħatkun qasira. Għalina ta' Prime Time ukoll ħatkun qasira din il-ġimgħa fil-fatt nhar il-ħames li ġej minħabba li hija festa pubblika Prime Time mhux ser jixxandar għax wan ser ikun qiegħed iwassal trasmissjonijiet live mill-Belt ta' Bormla miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Kunċezzjoni. Aħna ta' Prime Time ħaniftħu l-ġimgħa flimkien ma' kantawtriċi li fis-sena 2022 bla dubju kienet l-iktar sena li tatna mużika intriganti. Ftit inqas minn xarilu tatna l-aħħar single tagħha, 11-11. And I know when it feels like home. When you're around, I never feel alone. My guardian angel, it keeps getting better. 11-11, you're my 11-11. Mija jellejla Gaja Kawki. Hello Gaja. Kif Serata tajba. U happy belated birthday. Thank you. Issa xilu kellek il-birthday. Appoġġi bil-qeda wara d-desk tiegħi jiena u nżomma tradizzjoni. Kolli nirreġistrak. Mhux hekk. Isem u kunjom? Gaja Kawki. Gaja Kawki. Data ta' twelid? 19 ta' Novembru. 2002. 2002. 2002 u Gaja Kawki ma' diġ teenager. 20. The big 20. 2020. Fejn inti mwilda Gaja? Il-Pieta. Pieta. Residenti. Mġar. Imġar. Professjoni. Kantawtriċi. Kantawtriċi. Gaja, jien għandi kurzita fuq l-aħħar single tiegħek, 11-11. Rajt fuq x'intervista li ktibta Finland. Iva. Kif inkitbet Finland? Bażikament kont qiegħda f'songwriting camp ġewwa Sweden u tafawni fi grupp ma' dan il-producer u ħadimna tajjeb ħafna flimkien. U spiċċajt sifirt fil-pajis tiegħu bħal speċi u għamilna ħafna diski flimkien, ġifieri hemmhekk inkitbet. Gaja, n-numri 11-11 għandhom sinifikat partikolari. Iva, il-numri doppji huma kollha angels numbers. Imma il-numru 11 huwa partikolari l-iktar numru li nħobb jiena. Meġib li ħafna lak, ilu jiġu waraja minn mindu kont fil-Junior Eurovision, kelli 11, kien sar f'Novembru, kantajt number 11 u isna minn dakinhar law baqa jiġi waraja. Iġbiri d-diska partikolari naħseb għandha post speċjali ħafna f'qalbek. Ħafna. Naħseb hija l-iktar diska li hija l-qalbi sissa. Gaja, aktar kmini ftitilu semmejna li kellek il-birthday u ma stajniex li la kellek il-birthday ma namlux naqra riċerka fuq l-istilel tiegħek u naraw naqra. U stilla Scorpio. Scorpio. Ismani, normalment jgħidu l-nisa Scorpio huma n-nisa passjonali u li jafu jħobbu. Iva. Taqbel? Naqbel ħafna. Ara, għal Scorpios is-sena li ġejja milli jidher ħattik ħafna xenarji differenti. U l-istilel. Mux joġobni u ċeket. L-istilel qed jgħidu hekk, ara. Scorpios, razzan l-infiq. Minn April trid tibda tqassam il-finanzi tiegħek bil-għaqal. F'April għal Scorpios ser tiżbroffa l-imħabba. Aj, maħej. Mela nisimgħu xi erba' diski ġodda. Right, jista' jkun. Ejja, jalla, jaħsra. Għal Scorpios is-sena 2023 ser tkun karatterizzata minn ċaqliq u tibdil tal-ambjenti ta' fejn tgħix. X'qed tippjana? Vera. Hekk jgħidu l-istilel. Qed nippjana li għandi f'Jannar, ġifieri x-xahar li ġej, ħa nimmuvja għandi xahar jew ftit iktar ġewwa Londra.
it-ticket biex immur tajtu ma return le. Iġbera ħatmur hemmhekk u li Ma nafx jiġri. meta ħniġi lura, Li eżatt. jiġri merħba bih, isma issa tkun qiegħda Londra. Tad-dar x'qed jgħidu l-ewwel net fuq dil-biċċa tax-xogħol. Ilhom jissapporti hawn, eżin hija xi ħaġa li minn dok il-15-il sena kont ili ngħid li rid nitlaq, imma ovvjament Londra hija expensive ħafna, so isni kelli nistenna naqra sakemm inkun. Issa trid tibda s-sajjar inti. Mhux hekk naħseb ħwejjeġ. Bdej taħseb hekk kif irridu jinqasmu l-kuluri għall-Londri. Le, sewwa semmi kada ma salniex. Sissa qed tgħin il-mami isni nagħmel naqra iktar riċetti minn dawn għax jiena vera piki sewwa, piki iter kbira. So qed nipprova nsajjar, ma tantx naf imma saw. This festive season, you deserve nothing but the best. Cucina d'Oro and Montara d'Oro, the unmistakable touch for a delicate taste. Wishing you a happy festive season by Cucina d'Oro. Gaja, dan is-sajf inti u Owen Llewellyn bid-diska tagħkom Flavor ħallejtu l-kulħadd bla kliem. Insertat eżatti, jara. ċenġibt Issa fil-kas mela niklom aħna u ma sma nek id-doqom ħajġbuk, għax dawk jien għamiltu. Vera? Mela. Proset. Fema x'kelli r-riċetta u kelli x'insegwi, eh? Mhux hekk le bil-fors u anke jiena nkellhom slu mkien. Flavor qabel Flavor, ma Owen ġieli kont ħdimt jew l-ewwel darba? Le, l-ewwel darba kienet esperjenza differenti għax ġieli għamilt collaborations imma qatt ma kien dal-istil, jisu aktar tipo l-istil tiegħi ta' ballads u Owen impressjonak l-istudio. ħafna. U di kull minn nistaqsini ġifieri kont l-istess ngħidlu. Kemmu bravu u bravu tant kemm jaġġel moħħu, tant kemm hu kreattiv li l-lyrics pereżempju l-mamma qaltlu taf kif nimmaġinak fil-music video x'konna diġà qegħdin nitkellmu fuq il-music video waqt li konna qegħdin l-istudio, qaltlu nimmaġinak b'xi sowt blaqmis minn taħtek faqax mami tħobb fil-moda u hekk. U dak il-ħin vinta no shirt underneath for that passion. Ġifri ispiratu blaqaltlu u inkludija. Eżatt, u kitibha u hemmhekk qiegħda fid-diska. Isma' tinsemmu l-video, kurzita. Dawk ix-xeni fejn hemm ħafna ikel. Daw kollha fl-istess ħin iffilmjajthom. Issa kun onesta, lim kienet l-iktar toma li moġbidekx minn dawk it-tomit kollha. Tal-ħalib kienet naqra stramba sewwa, imma mbagħad pereżempju bdejna nafġu ketchup mal-kejkijiet u ħafna affarijiet li ma ġewx jidhru fil-video sewwa, imma hemmhekk kienu. U kellek tikollhom. Ja, u l-baked beans, dik l ħaġa li kienet. Ir-riħa tal-baked beans, not a fan, ġifieri. Gaja, fis-sena din is-sena 2022 rajnik b'ħafna looks differenti. Aħna fil-fatt it-tim tal-produzzjoni ta' Primetime għamilna naqra riċerka u konna mitlufin fuq li ma looks tiegħek ħanqabdu nitkellmu. Fil-fatt xtaqna nisimgħu naqra minn għandek. Tipo kemm ikun faċli u kemm hu komplikat, ċertu kostumi li jkollok libsin, eżempju għal music videos. Fil-fatt li pers li ma tantx għandna ħin kellna nażlu wieħed biss. U ħanurik li ma outfit ħanitkellmu fuq hija outfit bajda mimlija dik kemm dom biex tilbisha. Mela dik waslet li d-dar xi jomej qabel il-video sewa, ġifieri sa jomej qabel laqas kienet għandi kostum. Jiena l-mammi provajnija u domt xi sija, tipprova tħolli l-lazzijiet u ndaħħalha Għax trid tagħmlu wieħed wieħed. U tittamlu skont is-sajż ta' kuxtejk u ta' saqajk. U ovvjament għandi xari twil u goff, so taħt il-parrokka kellna noqogħdu nilagħbu. U ma nimmaġinax li l-movimenti kienu l-iktar ħaġa faċli fiha. Laqqa xej, u daqqa joħorġu li l-barbetti minn taħt il-parrokka u daqqa mbelli b'gloss teħilli l-parrokka ma' xari, sax nitċaqla, ma tantx. Il-music video għan Love Me rajnik bħafna looks differenti, bħafna hairstyles differenti. Ma ġetekx it-tentazzjoni li tbiddel? Ta' nixtieq ħafna ma persuna avventuruża fil-ħajja ta' kuljum, imma meta niġi għal xari
isni. Minn dawk il-looks kollha li kellek f'dal-music video mill-hairstyles kollha, kieku kellek tażel l-imkon tażel. Ta' xari blu. Ta' xarek blu? Oġobni ħafna. Oġobni żejjed naħseb, għax għajtu l-mobile birrit. L-offiċċju bdew jgħidu li bjont jixraqlek ukoll. Thank you. Ej, viva. Thank you ħafna. Gaja, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, vera napprezza li sibt il-ħin. Nawguralek good luck għal jannar li ġej. U nispera li la nerġgħu niltaqgħu tiġi tgħidilna avventur interessanti li kellek Londra. Thank you ħafna. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Flimkien ma' Matalan ħanibdew ndaħluk fl-ispirtu tal-miliet, għandna stocking filler għalik, issa tista' jew iżżomm ma' tradizzjoni u tħallija fl-stocking un bat tiskopri iktar tarċiniju, il-regali għon kella tista taqbad u tara mill-lum. Grazzi għal-koll, jox għalik koll għanna selezzjoni sabiħa ta' authentic Greek yogurts li jek tikkombinom ma l-ingredienti favoriti tijak skur toħroġ toma perfetta, kif koll għal-iktar tom it-tajbin għalik għanna u koll yogiti biex ovvjament talaq il-ġurnata bl-iktar mod rilassanti u bl-iktar mod sabiħ. Grazzi għal-Nemnem Candles għalik. Għandek xema aromatika li meta tixela kull darba ħataħseb fina ta' prime time għax ħarna xelek timla d-dar u l-kamra fejn tkun ħafna raħat fuq. Vera nħu gosta jien ġifiri xemat, vera nħobbu. U tirrilassa. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. U l-komplament tas serata it-tajba. Likom it-telespettaturi ngħidilkom biex teqgħu hemmhekk għax ħammorru għal-waqfa ta' reklami, però qabel mmorru għal-reklami nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma. Qegħdin nistennewkom li tipparteċipaw billi tieħdu ritratt tal-iskrin tagħkom waqt li jkun qiegħed għaddej dan l-appell. Dak ir-ritratt li tieħdu ibatu li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv. Faċli ħafna biex tipparteċipaw. Ħodu ritratt tal-iskrin ta' komissa u batu li messaġġ privat. Ħammorru l-waqfa żejra ta' reklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekondi eqgħu hemmhekk. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Blaġina, akwa e farina, għat ma dizappuntajt, kemm meta nagħmel it-torti u anke l-pizza. B'akwa e farina fil-kċina qed inħossni avventuruża fil-kliet, fl-appetizers u anke l-ħelu. Is-sigrit tiegħi akwa e farina. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. There's more to love at Matalan. Your event made perfect with Camilleri Catering. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-Sopop Ommi Ma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' Sopop Ommi Ma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas Sopop Friski Ommi Ma. Soup so good, everybody wants some. If you're after tender, crispy chicken or velvety mashed potatoes, fluffy pancakes or airy soft cakes, Schardinger buttermilk is what you need. With a low-fat content, Schardinger buttermilk will enhance the flavor and improve the texture of your food. Schardinger buttermilk. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilqakom lura għal Prime Time, illum għandna kompetizzjoni flimkien ma' Benessere Spa biċ-ċans tagħkom li tirbħu trattamenti biex tirrilassaw u trattamenti ta' sbuħija. Idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonici.tv u hemmhekk ħassibu domanda sempliċi ħafna. Irrispondu għal dik id-domanda u jekk hemm il-darba r-risposta tkun tajba, intom tistgħu tkunu rebbieħa. Qed nistenna il-parteċipazzjoni tagħkom. In-notar qed jgħidli kemm hu kattiv li m'għandniex ċans nilagħbu kontra 30 sekonda, però xorta waħda tistgħu tipparteċipaw biex issa nilagħbu kontra 30 sekonda għada. Ibatu il-reġistrazzjoni tagħkom permezz ta' SMS fuq in-numru 50612100 biċ-ċans tagħkom li terbħu il-flus cash. Il-jackpot issa kważi laħaq l-400 euro fi flus cash. Kieku minnkom nirreġistra llum qabel għada terbaħ 400 euro fi żmien il-miliet mhijiex idea kera. Nawguralkom il-lejl tajjeb, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ u narakom għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Collioure Greek yogurt. This is the new Seat Arona At Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Mima, nutrienti u konvenienti. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.